Għal Roderick Kakija u martu t-twelid ta' uliedhom kien episodju li kienu qed iħarsu lejh b'entużjażmu, iżda sfortunatament kellhom qattaw 4 xhur l-isptar għaliex uliedhom twildu qabel iż-żmien. F'ħajjitna ġiet bħal sajjetta fil-bnazzi, ġifieri ma konniex preparati għaliha u laqqas konna din nistennewha. Ovvjament l-ewwel ftit jiem tal-esperjenza kienu diffiċli ħafna kemm għalija u speċjalment tal-marti u għall-familjari tagħna. Iżda ovvjament kemm bil-fidi u kemm dak l-enerġija li tħoss madwarek tan-nies ta' madwarek ovvjament elibniha u llum il-ġurnata grazzi għal dak li għaddejna minnu qegħdin nippruvaw ukoll nagħtu lura ftit lis-soċjetà Maltija. Meta fortunatament tal-jom din l-esperjenza ntemmet biċċ il-ġid u liedhom kisbu saħħithom u ħarġu mill-isptar, il-familja Kakija ddeċidew li bl-esperjenza tagħhom jgħinu lill-oħrajn. Kien għalhekk li waqfu l-Fondazzjoni Qalb it-Tfal li għandha lan li jingħata sapport lill-ġenituri għaddejjin minn esperjenza simili waqt li jinġabru fondi għall-NPICU, il-Neonatal Pediatric Intensive Care Unit. Wara d-dedikazzjoni li rajna mill-istaff u ovvjament il-ħtieġa dejjem ta' aktar investiment fil-unit, iddeċidejna li nkunu ftit tajnuna għal dan il-unit permezz tal-fondazzjoni tagħna. Bażikament l-antana kien il-nixtru rigal ta' darba biex jibqa' tifkira għat-tfal tagħna, imma il-feedback li rċivejna mill-pubbliku in ġenerali wassalna biex illum waqqafna NGO qegħdin fil-proċess li waqfu NGO uffiċjali. Propju għal dan il-għan li Qalb it-Tfal bejn għada u l-ħadd se torganizza sensiela ta' attivitajiet f'Biżebbuġa. Ħan organizzaw għat-tielet sena konsekuttiva l-attività li tajnija li sem Sounds of Innocence, ikonna taħliti ta' mużika, divertiment tal-familja kollha imma ban speċifiku fuq it-tfal. Dan kollu ħajsir fi Pretty Bay Biżebbuġa bejn is-Sibt u l-Ħadd li ġej mis-seba' l quddiem ta' min jgħid li ħafna mill-attivitajiet ħajkunu ovvjament b'xejn. Il-flus kollha jmorru bris il-fond ta' Qalb it-Tfal biex ovvjament inkomplu nagħmlu aktar proġetti. Ħanidħlu għal proġett li jiswa €25,000 li ħajmur ovvjament f'equipment iktar speċjalizzat fejn jidħol trabi. Ta' min jgħid li f'dan ix-xahar għadna kif tajna l-ewwel magna li hija cooling cap system illi tammonta l-€20,000. Għal iktar informazzjoni dwar Qalb it-Tfal, wieħed jista' jsegwi wkoll il-paġna ta' Facebook li ġġib l-istess isem.